جبارتنا فلمكين مولاي كلمتك مقدسة طالب وضالينا قاد بالجسم تبلك ماي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تمولاي امين تشفي بيكني تنو مولاي قلبنا فرحانا عاشين طاقتنا لكل وفديتنا بجسمك هاي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U Teleżis illum qegħdin nofru dil qudiesa għal Ruħ Franz u Teresa Fenek. U fil-Vanġelu li ser naqraw illum, Ġesu ser ifakkarna li hu ġie biex jagħtina islim. Ejjew nixxenqu aktar dan islim ta' Ġesu biex jirrenja fina u biex ħadd u xejn mid-dinja ma jfixklilna minn dan islim. Enna nitolbuk mulej Ġesu illum biex tagħtina dan id-don li int biss tista' tagħtihulna. Islim fil-qalb tagħna. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int islim tagħna, mulej ħnina. Int il-ħaruf tal-lejl tagħna, Kristu ħnina. Int il-ħajja tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem. Qawwil il-poplu tiegħek fil-fidi u t-tama biex nemmnu u b'qalb safja li dak kollu li wetna għad iseħħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien waslu fl-Listra xilud minn Antiokkja u minn Ikonju u rnexxielhom idawru n-nies għal magħhom. Qabdu jħaġġru lil Pawlu u kaxkruh il-barra mill-belt għax ħasbuh mejjed. Imma xi dixxipli daru miegħu u hu qam fuq riġlejh u daħal fil-belt. L-għada telaq ma' Barnaba u mar Derbi. Hawn xandru l-Evanġelu f'dik il-belt u għamlu ħafna dixxipli. Fi triqthom lura għaddew mill-Listra, Ikonju u Antiokkja. Jagħmlu l-qalb lid-dixxipli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi. Għaliex kif kienu jgħidulhom, jeħtieġilna nbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb u s-sawm ħallewhom f'idejn il-mulej li fih kienu wemnu. Imbagħad għaddew minn Pisidja u ġew Pamfilja. Wara li xandru il-kelma f'Perġe niżlu Attilja. Minn hemmhekk marru bil-baħar lejn Antiokkja. Minn kienu bagħtuhom u rrikmandawhom f'idejn il-grazzja Alla għax-xogħol li temmew. Meta waslu, laqgħu il-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom b'dak kollu li Alla għamel magħhom
u wrewhom kif fetaħ il-bieb tal-fidi għall-pagani. Hemm għadu għal ftit żmien sewwa mad-dixxipli. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-ħbieb tiegħi mulej huma s-sebħ tas-saltna tiegħek. Kull ma milt irrodrok ħajl murej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-sebħ tas-sultan tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għal żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Tifħir il-mulej ixandar fommi, u birkek kulħadd bl-isem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Il-ħbieb tiegħek mulej huma s-sebħ tas-saltna tiegħek. Alleluja, alleluja. Il-Messija jbati u fi 3 ijiem iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jien inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jien sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejra għand il-missier, għax il-missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ, biex meta jseħħ temnu. Min issa nkellimkom iżjed fit-tul, għax il-prinċep tad-dinja ġej. Kontra tiegħi xejn ma jista' jagħmel, iżda ħalli d-dinja taraf li jien inħobb lill-missier u li nagħmel kif ordnali il-missier. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk il-Vanġelu tal-lum jagħtina statement qawwi Ġesu fih. X'qalilna fil-bidunet l-ewwel sentenza li qrajna. Jien nagħtikom is-sliem qalilna, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Minn hawnhekk għandna nistgħu ngħidu 3 affermazzjonijiet. Li Ġesu jagħtina sliem, is-sliem huwa ta' Kristu u ma jtihulniex kif tagħtih id-dinja. Issa jekk inħarsu lejn il-ħajja tagħna, jekk nafu li qegħdin nagħmlu dan jew anke jekk ma nafux, aħna dejjem qegħdin infittxu is-sliem, qegħdin infittxu il-paċi. Anke meta ħadna deċiżjonijiet kbar fil-ħajja tagħna biex minn għalina nsibu aktar kwiet, biex insibu dik is-serenità, biex insibu dik il-paċi. Anke nixtri xi ħaġa għad-dar biex ikolli l-paċi, biex ikolli aktar sliem, biex ikolli aktar tranquillità, serħan il-moħħ. Din il-paċi nistgħu ngħidu li il-qalb tagħna tixtieq hi xi ħaġa profonda għalina. U hi profonda għalina x'aħna maħluqinx biha t'Alla u Alla fih is-salta nisliem u jisna dejjem infittxu dak li hu fl-aktar fil-fond ta' ħajjitna tal-qalb tagħna. F'dan is-sliem u t-tiftixa għal dan is-sliem hemm ukoll il-ħajja eterna. Aħna x'ngħidu għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem ngħidu. Dan is-sliem u dak li nawguraw l-oħrajn u dak li l-ħajja tagħna jorjentana għalih. Però xi drabi d-dinja tqarraq bida.
tqarraq bina kemm b'mod naturali kif ukoll b'mod organizzat. U nibdew naħsbu xi kultant li l-islim tagħna jista' jiġi akkwistat billi ikolli ħaġa jew oħra, billi jseħħu ċertu affarijiet fil-ħajja tiegħi. Il-qaddisin jgħallmuna li dan is-slim aħna nakkwistawh meta jien nintelaq totalment f'idejn il-mulej u ma nibqax nippretendi ċertu affarijiet, laqqas affarijiet sbieħ tajbin u qaddisa. Nixtieqhom, naħdem għalihom, nipprova dejjem nagħmel it-tajjeb, però mbagħad ma nippretendix li għax nagħmel it-tajjeb il-ħajja għandha tmur sew. Malli nibda nippretendi l-affarijiet, nippretendi li s-saħħa tiegħi se tibqa' hemm għal dejjem, nippretendi li forsi kulħadd ħajjifhimni, tad-dar, tal-Knisja, s-saċerdoti, l-oħrajn, ir-raġel, il-mara, it-tfal. Meta jien qis nibda nippretendi, nibda npoġġi kundizzjoni. U dik il-kundizzjoni tiġi bħala barriera bejn jien u bejn Alla li hemm fija. Bejn is-slim li jagħtini Ġesu u s-slim li tagħtini dik il-ħaġa. Dan is-slim nista' norbtu jien b'mod skorrett anke affarijiet tajbin. Ngħid jien inħossni kalm, inħossni kalma meta ngħid ir-Rużarju. Hi ħaġa sabiħa li tgħid ir-Rużarju. Hi ħaġa sabiħa li titlob. Però mbagħad jekk tiġi ġurnata u jien ma nistax ngħid ir-Rużarju, tista' naqaf ċerta dwejja. Għaliex għax dak il-proġett ikun tiegħi u mhux Alla. Din il-ħaġa forsi għexnija f'dan iż-żmien li fih intom ma tistgħux tiġu fil-Knisja u aħna qegħdin inqazzu quddiem bankijiet vojta. Kenna aspettattiva, kenna programm għax hekk tallimna li jien ninqata' mir-rutina ta' kuljum u mur nitlob il-Knisja, mur nitlob quddiem l-Ewkaristija. Però l-qaddisin jgħallmuna dan minn qabel. Fil-fatt ċerta kongregazzjonijiet għalkemm ikollhom it-talb ta' kuljum, sija talb pereżempju personali, u suġġerit anke fil-kostituzzjonijiet tar-regola tagħhom biex dawk it-talb ma jagħmluhx quddiem l-Ewkaristija. Għaliex? Biex wieħed jitgħallem jidħol fil-preżenza tal-Alla bla kundizzjonijiet, bla kundizzjonijiet ta' spazju li jinkun fil-Knisja. Sabiħ li nitlob fil-Knisja, però mhux essenzjali. Sabiħ li jien ngħid ir-Rużarju, sabiħ li jien naqra l-kelma Alla biex nitlob. Però laqqas dawk huma essenzjali. Għax jekk jien nagħmel kundizzjoni li jrid ikolli l-kelma biex nitlob u nispiċċa x'imkien li din il-bibja ma għandix, jien nista' ngħid ma nitlobx, le. It-talb u dialogu bejn il-ħbieb. U s-slim jista' jiġi billi nitlob u nkellem il-Ġesu u noqgħod nirrelata miegħu fuq l-affarijiet li nkun għaddejja u għaddejja minnhom. Minn jew illum nitolbu l-Mulej jagħtina l-għerf tiegħu. L-għerf tiegħu li hu stess qalilna li s-slim tiegħu mhux is-slim bħalma tagħtih id-dinja. Fid-dinja jien nipproġetta xi ħaġa u naħdem għalija u nakkwestha. Dik il-mentalità tad-dinja, dik l-istruttura tad-dinja. Ma' Ġesu m'hemm bżonn nippjana, m'hemm bżonn nagħmel kundizzjonijiet. Anke jekk jien fid-dnub nista' nirrelata miegħu u jista' jagħtini s-slim. Anke jekk qiegħed marid ġo sodda b'uġigħ kbir. Nista' nitkellem miegħu u jagħtini s-slim fil-fond ta' qalbi. Dan is-slim jista' jiġi sew jekk hemm dawwar b'mitruħ li kollha qegħdin ifaħruni u jista' jiġi wkoll anke jekk kulħadd iwarrabni. Għalhekk ejjew illum nixxenqu dan is-slim. U jew nitgħallmu li dan is-slim m'għandniex bżonn ta' kundizzjonijiet biex nakkwistawh. Imma ta' fiduċja fil-Mulej, imbagħad meta jritu u meta aħna jkollna bżonnu, il-Mulej jagħtihulna. Laqqas għandna nippretenduh.
dak jiġi waħdu meta il-mulej jirrid u biex kif tallimna wkoll mill-esperjenzi ta' Kristu mqajjem meta jippermetti li nħossu s-slim tiegħu biex imbagħad jistimulana u aħna mmorru lura fid-dinja u nsiru l-meħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew s-saħut l-eżis irresqu t-talb tagħna l-missierna tas-sema. Nofrulek mulej lil kull wieħed u waħda minna il dawk kollha li jsegwuna permezz ta' djar tagħhom, permezz tal-YouTube, permezz ta' Radju Marija. Hekk nitolbuk mulej Ġesu għenna biex dejjem ikollna is-slim tiegħek. Nofrulek ukoll missier ħanin lil dawk kollha li qed ibatu, lil dawk li huma taħt l-uġieħ, lil dawk li forsi huma ikkritikati jew imwarbin mill-oħrajn. Nofrulek ukoll lil dawk kollha li huma anqas ix-xurtjati minna, il dawk li qegħdin ibatu permezz tal-coronavirus, il dawk li qed jieħdu ħsiebhom kif ukoll lil dawk li qegħdin jieħdu d-deċiżjonijiet il-mexxejja tal-pajjiżi. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Sem l-aktar ħaj, fit-talba taraddi l-ħajr li ibnek għamillek, xinofra ġismu u demmu kol, fi sagrifiċju mdemmi tal-Kalvarju. O missier Alla inrodu lek ħaj, fit-talba eukaristika ta' jibrek, ma' udin ġewa fi et nofrulek irġil li tak fi sagrifiċju tal-Kalvarju. Itolbu li s-sagrifiċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana, u għatija li tgawdi lena ta' dejjem. Int li tant għamilt magħna biex tifraħ. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ aktar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu, bis-sagrifiċċju veru tas-salib, temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna, sar għalina l-qassis l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid, imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fi Franz u Teresa, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, Żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxi l-Ġesu, jew issa ngħidu flimkien it-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħa għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Unimbirek mulej għal dejjem,
qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn dal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. U jew issa hu teleżiż nagħmlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issa nduru lejn Omna Marija u nitolbuha tieqaf magħna permezz tat-talba li talbitna stess minn dan is-santwarju. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.